Iffirmat Memorandum of Understanding biex iż-żoni industrijali jitmexxew aħjar u jkollhom dak li jistħoqilhom. Il-ftehim kien iffirmat bejn il-Kamra tal-Kummerċ u l-Malta Industrial Parks. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borg qal li dan il-ftehim se jagħti qafas biex permezz tiegħu iż-żoni industrijali jitmexxew aħjar. Minnaħa tiegħu iċ-Chairman tal-MIP Tony Zara għalli din hi okkażjoni speċjali fejn is-settur privat qed jingħaqad ma' dak pubbliku. Norman Aquilina mill-Grupp Ekonomiku għal Manifattura u Industriji oħra fil-Kamra tal-Kummerċ esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim li se jservi ta' bażi tajba għal triq il-qudiem. Il-Ministru Chris Cardona rimarka kif fl-aħħar snin ittieħdu diversi deċiżjonijiet li kienu sinifikanti għalli dan il-ftehim se jkompli jżid fuq is-suċċess ta' Trade Malta. Jkun qed jara li l-eżiġenzi tal-żoni industrijali jingħataw iżid importanza għaliex aħna nemmnu li ovvjament fl-aħħar mill-aħħar in-negozju jsir minn dawk li huma voluti fih. Trade Malta kienet suċċess kif rajna il-mod ta' kif qed jiġu internationalized kumpanniji lokali fi swieq barranin u issa rridu naraw ukoll li swieq lokali tagħna jaraw il-bżonnijiet illi għandhom bżonn u li jistħoqilhom. Wasosna li kwalità għolja dinamika, produttiva u innovattiva tas-settur privat qed tpoġġi lil Malta bħala ħabb globali għan-negozju u l-investiment li waslu għal aktar prosperità. Fuq kollox żied li l-kollaborazzjoni bejn is-settur privat u dak pubbliku tippermetti li l-ekonomija Maltija tkun aktar sensittiva, flessibbli u li tirrispondi għal bżonnijiet tas-suq.